Tkompli l-kontroversja marbuta mal-faċilità korrettiva ta' Kordin e kif il-ministru responsabli mil-ħabs Byron Camilleri jinqabad f'gidba. Għal dawn l-aħħar xhur Net News talab sabiex jingħata permess sabiex jagħmel rapportaġġ mill-ħabs. Iżda dan l-istazzjon ma natax l-opportunità li jidħol bil-kameras tiegħu. U quddiem dan kollu pajjiżna għandu Ministru tal-Intern u s-Sigurtà li qed jiftaħar li hu l-ewwel u l-unika ministru li qed iħalli lill-midja tidħol u tirrapporta s-sitwazzjoni reali fil-ħabs ta' Kordin. U l-ewwel ministru li qatt ippermettejt li l-membri tal-midja jidħlu ġol-ħabs. Bl-istess ministru fl-istess tweġiba li tal Net News jisħaq li ma jaqbilx li jinġibdu filmati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Ovvjament, jiena ma naqbilx ma-deċiżjoni. Dan wara li l-autorità tax-xandir ordnat lill-PBS biex ixandar filmat ta' 3 minuti li juri s-sitwazzjoni reali tal-ħabs u li fi klima jirrispetta l-intelligenza tal-poplu. Din l-ordni li ħarġet mill-autorità tax-xandir ingħatat wara li d-dekan tal-fakultà għat-tisħiħ tas-soċjetà, il-professur Andrew Azzopardi u l-preżentatur Peppi Azzopardi resqu il-mend dwar filmat li ntwera fuq il-programm li jixandar fuq l-istazzjon nazzjonali Popolin. Huma saħħu li ngħatat impressjoni ħażina dwar is-sitwazzjoni tal-ħabs. E kif il-filmat juri li l-priġunieri jinsabu kontenti u li kulħadd jintegra ma' kulħadd. Fil-verità s-sitwazzjoni reali li tinsab fiha l-faċilità korrettiva ta' Kordin baqgħet moħbija. Intant ix-xahar li għadda l-Partit Nazzjonalista nneda l-ewwel set ta' proposti dwar id-detenzjoni b'dixxiplina u b'dinjità frott il-ħidma tal-clusters. Dawn il-proposti jindirizzaw b'mod konkret is-sitwazzjoni taffullar fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li qed titqarreb lejn kollas. Tantu hekk li bħalissa fil-faċilità jgħixu aktar nies minn darbtejn tal-popolazzjoni li tiflaħ. Dawn l-inizjattivi għandhom jgħinu sabiex tissokta id-diskussjoni ħalli eventwalment il-priġunieri jkollhom ukoll kundizzjonijiet aktar umani fil-waqt li l-gwardjani u l-istaff igawdu minn ambjent tax-xogħol aħjar kif ukoll Mr. Han il-Moħħ l-sitwazzjoni ikkontrollata. Permezz ta' dawn il-proposti l-Partit Nazzjonalista sejara lil priġunieri li jkun ilhom possibbli jiffurmaw ruhom u jerġgħu jitlu fis-soċjetà mingħajr tbatija. Dan sabiex pajjiżna jkun hemm soċjetà aħjar għax il-ġid komuni jibqa' fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista.